L-ewwel semifinali tal-Eurovision Song Contest f'Tel Aviv li saret it-tlieta naqset milli timpressjona lid-dilettanti ta' dan il-festival hekk kif ftit kienu dawk il-kanzunetti li ħallew marka. Għal 5 sena konsekuttiva l-Awstralja għaddiet tal-finali tas-Sibt bil-kanzunetta Zero Gravity. Id-DJ popolari Darude, sinonimu għal produzzjoni tiegħu Sandstorm, ma tantx niżel tajjeb tant li l-Finlandja spiċċat eliminata. Apparti l-Awstralja għaddew ukoll il-Belarus, Ċipru, ir-Repubblika Ċeka, l-Estonja, il-Greċja, l-Iżlanda, is-Serbja, is-Slovenja u San Marino. L-10 kanzunetti li għaddew mill-ewwel semifinali issa jnaqdu mas-sitta l-kbar, jiġifieri Iżrael li qed tospita l-kompetizzjoni, Spanja, l-Ingilterra, l-Italja, Franza u l-Ġermanja. Issa f'pajjiżna l-istennija għal ħamis, meta ssir it-tieni semifinali li fiha tipparteċipa l-kantanta Maltija Michela bil-kanzunetta tagħha Chameleon. Michela se tkun qed tkanta fil-11 post.